Fil-qorti ħareġ kif ħaddiema li joffru servizzi sessuali kien ikollhom joffru s-servizz tagħhom kull meta jkun hemm il-klijenti 24 siegħa kuljum f'burdell f'San Ġiljan. Dan hekk kif tresqu l-qorti tliet nisa Kolombjani li qed jiġu akkużati fost l-oħrajn li traffikaw nisa għal skopijiet ta' prostituzzjoni li operaw burdell u akkużi ta' ħasil ta' flus. Janice Ramirez Cummings ta' 31 sena, Karen Caicedo ta' 28 sena u Silvia Vega ta' 31 sena kollha wieġbu mhux ħatja tal-akkużi fil-konfront tagħhom. Intant fil-qorti ħareġ kif il-pulizija sabu operat ta' burdell u fil-ħin tar-rejd sabu l-fuq minn 10 nisa mill-Amerika Latina li jaħdmu f'dan ix-xogħol u 3 irġiel li kienu preżenti f'dan l-allegat burdell. Il-prosekuzzjoni spjegat li meta l-pulizija daħlu fil-post sabu lin-nisa li allegatament imexxu l-burdell fil-kċina tal-post b'ammont kbir ta' flus kontanti li laħqu għal kważi 12,000 euro. Dawn it-tlet Kolombjani akkużati li operaw dan il-burdell kienu jmexxu l-istabbiliment u jieħdu l-bookings tan-nies, apparti li kienu anki jżommu l-ordni fost il-ħaddiema ġieli anki bil-forza. Fil-qorti ntqal ukoll li dawn il-ħaddiema kienu kważi jgħixu f'din il-proprjetà f'San Ġiljan, tant li saħansitra jekk ikunu reqdin u jinqalgħu xi klijenti kellhom iqumu u jaqduhom f'kull ħin tal-ġurnata, b'ordni tal-istess nisa Kolombjani li kienu allegatament imexxu dan l-operat u li kienu jsejħulhom il-mamiż. Minn tfittxija intensiva nstabu ammonti ta' droga, kokaina u kannabis. In-nisa kienu wkoll fil-possess tal-pink cocaine, dokumenti tal-prostituti u kuntratti ma' nies terzi rigward orġi li kienu ppjanati. Min-naħa tagħha d-difiża qalet li n-nisa li kienu jaħdmu hemm kienu fil-possess ta' mobile personali, flus u li setgħu jitilqu mill-post għal madwar 3 sigħat kuljum, apparti li spjegat ukoll li l-passaporti kienu fil-possess tal-prostituti u għalhekk ma nżammux kontra r-rieda tagħhom.